Il-proposta tal-Partit Nazzjonalista tat-tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni u tal-wirt se tkun qed tgħin il-ġenerazzjonijiet li ġejjin jikkumbattu l-inflazzjoni fil-proprjetà, sfida li ħoloq gvern laburista bil-mudell ekonomiku li ħaddem ibbażat fuq il-kwantità. Dan ħareġ mill-editorjal tas-Sibt tal-ġurnal Times of Malta fejn analizza l-proposti li ressa il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem brabta mat-taxxa. Alex Borg kien spjega kif gvern ġdid nazzjonalista ineħħi t-taxxa minn fuq kull trasferiment li jseħħ f'każ ta' wirt, ineħħi t-taxxa tas-suċċessjoni tan-negozji tal-familja, kif ukoll ineħħi t-taxxa fuq id-donazzjoni ta' proprjetà immobbli. Infatti l-editur qal li dawn il-proposti huma sinifikanti ħafna fil-waqt li jagħmlu sens ekonomiku u soċjali għaliex din it-taxxa hija sempliċiment inġusta għaliex l-individwu diġà qed jiġi ntaxxat fuq dak li jaqla. Kien hawnhekk fejn l-editur sostna li din mhi xejn għar taxxa doppja. Intqal ukoll il-ġenerazzjonijiet tal-lum żgur li se jsibuha diffiċli biex iħallsu din it-taxxa hekk kif diġà qed jaffaċċjaw l-isfida tal-għoli tal-ħajja u l-fatt li l-jum wara l-ieħor il-proprjetà qed tkun inqas affordabbli. Apparti minn hekk l-editur spjega kif it-tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni ukoll tagħmel sens għaliex il-maġġoranza tan-negozji f'pajjiżna huma żgħar u medji kif ukoll negozji tal-familja u allura din it-taxxa ma tinċentivax il-familji biex ikabru l-kapital tagħhom jew jinvestu. Intant l-editur appella lil Partit Laburista sabiex minflok jikkritika dawn il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li se jgħinu lill-poplu għandu jinforza aktar fejn tidħol evażjoni tat-taxxa u l-ineffiċjenza fil-ġbir tat-taxxi.